Għamilna proposta kif talbuna. Mux saru minnu s-sġirenti li għamilna? Ma nafux. Ġviri, dan għad-dokument aħna tajniħ iżjed minn senilu, ma smajna xej dwaru iżjed. Ma nistawx aħna nibqaw bl-istess setup, bl-istess formoli, bl-istess riċetti. ħankelmek fuq is-setup, għaliex dwar is-setup dinja importanti ħafna. Inti l-orizzont fit-nejta wissu f'kummenti illi talbuk kontat l-Arċis of Cremona u għet li problema di żamm l-istess armata, pero mbagħad individwajt in-nies. U semmejt il-Monsignor Anton Guder, semmejt il-Monsignor Said Pulici, u il-Monsignor Charles Cordina. Għat li dawn huma nies li jrom għal-Kurja, fil-Kurja, għal-snin twal fl-istess pożizzjoni, jew għal-qasda kif ir-rapportatek naturalment. Meta qed nitkellem fuq setup u meta qed nitkellem fuq issues ta' management. Qed nitkellmu aħna fuq issues ta' management, fuq issues ta' policy. Li nifhem is-sitwazzjoni ta' Monsignor Scicluna hi li Monsignor Scicluna għandu responsabilità tal-Episkopat għax huwa esqof u probabbli m'għandux il-poter li jiddeċiedi. U allura il-bniedem jiġi msallab li hu żguru li dak huwa każ li ġie mishandled, li kien mismanaged. Issa x'kien hemm fin-nofs m'iniex se nidħol fiha jien, imma żgur huwa mismanaged.